Il-kittieb popolari Trevor Zara rebaħ il-premju tal-Akademja tal-Malti għal din is-sena dan tħabbar mill-President tal-Akademja l-Professur Albert Borch f'ċeremonja li attendew għaliha diversi professjonisti tal-lingwa Maltija u mistednin distinti oħra. Zara ġi premjat mill-President ta' Malta Mary Louise Colero Preca. Il-Professur Borch sostna li Trevor Zara jixlaq lu dan il-premju għaliex huwa ħadem tul ħajtu kollha għal-letteratura u l-ilsien Malti. Dan għamlu fost l-oħrajn bil-pubblikazzjoni azzjonijiet ta' diversi kotba, ħafna minnhom kotba tfal u diversi xogħlijiet li jintużaw anki fl-iskejjel. Trevor Zara illum huwa meqjus bħala wieħed mill-pilastri tal-letteratura Maltija u l-kitba kontemporanja. Tul is-snin wara fi ħaddan stili differenti u baqa' jkun innovattiv fil-kitba tiegħu.